Qoddim il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, il-Kap tal-Rappreżentanza Maltija fi Brussel, Richard Kakija Karwana, kien mistoqsijajt jekk dwar il-każ BWSC jiftakarx li għal dawn il-klim. If this is not corruption, it certainly looks like it. Richard Kakija Karwana ma Għalli Għal din id-dikjarazzjoni fuq ħafna affarijiet, imma fuq dan il-każ speċifiku ma jiftakarx. Tiftakar jekk xi darba għad xi ħadd if this isn't corruption, it certainly looks like it? Le, pero ma na musta naid li maċ dawk, muzaċ dawk li klien fuq hafna fariet, pero fuq dan il-kas, ma riftakaċ li għad. Kakija Karwana għalu koll li ma jiftakar xek ma kienxem xitib tip ta' komunikazzjoni miaw bejn l-2002 u l-2007 qabel imbidlet il-liġi ambientali ta' pajjiżna. Bidla il-li kiku ma sariċ il-BWSC lan kienet ti kwalifika għattender tal-estenzjoni tal-Power Station f'dalli mara. Joseph Rizzo li kien ħaddem li l-aġent Malti tal-BWSC Joseph Mitzi, għalli Mitzi kien għet jahdem rasu minnajr ma jinformaħ xejn. Mitzi ftaħar li kellu kontatti politiċi tajbin li seta wirrabħu il-kontrat li l-BWSC. To conclude, I state that Joe Mitzi did not inform me of all the contacts and meetings he had with BWSC and Amalta officials or other relevant authorities relating to this tender, that I did not instruct him to make any political contacts. Minħatija tiegħu waqt l-istess tal-PAC, id-direttur tal-marketing tal-BWSC, Martin Kokjensen Jensen, għalli kien l-aġent Joe Mitzi li għamil kuntat min jeddu mal-kumpanija daniza BWSC. Joe Mitzi approached MES, who transferred the message to myself, and Din id-dikjarazzjoni ti kontrasta ma li għal ġomitzi meta xed qudiem il-PAC. Narit li tawa li kienet il-BWSC li għamlet kuntatt miegħu biex ikulla l tagħha Malta.